Il-fotografi Maltin u l-output tagħhom kreattiv, sfortunatament dejjem ħassejna li għala volja għandhom xogħol immensament importanti u tajjeb ma tantx jiġi rikonoxxut la fil-pajjiż u barra minn pajjiż. Fl-għeluq il-25 sena mit-twaqqif tal-għaqda tal-fotografi professjonali Maltin saret l-ewwel edizzjoni tal-Premju tal-Fotografija biex tiċċelebra l-arti, it-teknika u t-talent ta' uħud mill-aqwa fotografi f'pajjiżna. Bħala l-Malta Institute of Professional Photography li din is-sena għalaqna 25 sena qed niċċelebraw l-anniversarju, dejjem sħaqna li nkomplu ntejbu l-livell tal-fotografija Maltija. U waħda mill-proposti kienet li għandha ssir award ceremony apposta għall fotografi Maltin biex jiġu rikonoxxuti għax-xogħol li huma għamlu fis-snin li għaddew u anke għall-mertu tagħhom personali. L-ewwel edizzjoni tal-Malta Photography Awards jew Premju Fotografija ġiet mismuma l-ewwel darba din is-sena 2022 fil-10 ta' Novembru 2022 u fil-fatt kien hemm 5 kategoriji f'dawn l-awards. Waħda mill-kategoriji kienet Young Photographer of the Year jew fotografu żagħżugħ tas-sena. Għax nemmnu l-importanza li l-fotografija llum m'għadix biss ta' dawk li huma iktar professjonali għandhom ftit iktar età, imma anke ta' min għadu żgħir, għadu dieħel għal dik il-karriera, ma xorta qed jistinka u x-xogħol tiegħu diġà qed juri li għandu ċertu talent u nemmnu li dak għandu jkun rikonoxxut. Kien hemm kategoriji oħrajn bħal l-aqwa ktieb fotografiku, l-aqwa proġett fotografiku u anke żewġ kategoriji oħrajn uthom li huma importanti wkoll li huma l-Master Photographer u Lifetime Achievement Award u dawn ġew kollha rikonoxxuti fl-10 ta' Novembru. Ir-rebbieħ tal-fotografu żagħżugħ tal-sena kien Edward Di Gabriele u l-Lifetime Achievement Award rebħu Darren Zammitlupi li għandu karriera estensiva u massiċċa u nemmen li t-tnejn li huma kien ħaqhom dak il-premju. Il-pjan huwa li din il-ċerimonja tal-awards tibda tiġi miżmuma jew darba fis-sena jew darba kull sentejn, imma l-pjanu li tkompli għaddejja fil-futur għax nemmru din mhijiex xi ħaġa ta' darba imma xi ħaġa rikonoxximent li għandu jibqa' sejjer matul is-snin. Ovvjament, fotografi Maltin hawn ħafna minnhom għandhom talent spettakolari u nemmru li xi ħaġa bħal din iktar milli l-award jew il-premju nnifsu li okej għandu prestiġju ma din mhijiex ċerimonja li qed tinżamm għall-ego ta' dak li jkun, imma biex turi li qed tieħi rikonoxximent għax-xogħol u tkompli tixprunaħ biex kemm hu kemm dawk li ħajġu ispirati minnu jkompli jipproduċu xogħol fotografiku li jkun ħaqhom jimmiraw għall-award li jkun ġej għal sena wara sena. L-awards ikunu magħmulin f'sistema li dak li jkun kulħadd jista' jinnomina l-kandidat tiegħu għal kategoriji differenti wara li jagħlaq il-perjodu ta' nominazzjonijiet jinġabru n-nominazzjonijiet kollha u jgħaddu għand judging panel apposta li għandu kriterja assetjati fejn ikunu ġġaġġat in-nominati kollha, fl-aħħar jintażlu l-finalisti u ovvjament il-ġudges imbagħad jridu jażlu persuna minn dawk il-finalisti. Kemm jista' jkun nagħmlu l-proċess trasparenti u fair kemm jista' jkun. Ovvjament xi ħadd wieħed dejjem irid jirbaħ, imma nemmnu li hija inizjattiva importanti għal dal-pajjiż u nixtiequ nkomplu għaddejjem biha fis-snin ġejjin.